Mela, fil-video tal-lum ħankunu qed naraw xi ħaġa ftit differenti minn tas-soltu. Hawnhekk qudiemna għandna wieħed mill-istrumenti tagħna li nużaw fil-fault finding. Dan huwa l-AT-6000 tad-ditta Beha-Amprobe. Dan l-instrument jista' jintuża għal fault finding jew għal affarijiet differenti u għandu żewġ partijiet. Għandu ir-receiver u għandu wkoll it-transmitter. Bħalissa huma t-tnejn mixewlin u f'dan il-video ħankunu qed nagħmlu eżerċizzju sempliċi fejn ħankunu qed nittracjaw il-breaker, insibu l-breaker minn socket outlet partikolari. Ovvjament biex wieħed isib breaker ħafna mid-drabi ma jkunx hemm bżonn ta' instrument speċjalizzat bħal dan, però ovvjament ikun hemm bżonn ta' ċertu trial and error li meta jkollok l-instrument dan ma jkunx hemm bżonn. Ovvjament f'installazzjonijiet kbar biex wieħed jitracja ma' liema breaker ikun imqabbad point partikolari jista' jkun daqsxejn diffiċli. Bħalissa għandna transmitter, it-transmitter qiegħed jippalsja low signal, ovvjament għandna żewġ settings, għandna l-low u għandna l-high, però għal dal-eżerċizzju l-low huwa biżżejjed. Għandna żewġ terminals li deħlin ġo socket outlet adapter u ħankunu qegħdin nagħtu signal fuq il-line u kif ukoll fuq in-neutral. Dan huwa wieħed mill-metodi li ħankunu li jista' wieħed juża dan l-instrument. Li ħankunu qed nagħmlu issa ħankunu qed nużaw ir-receiver. Bħala receiver għandu settings differenti peress li ħankunu qed infittxu liema MCB qiegħed dan is-serjet wired miegħu ħankun qed nagħmel fuq il-breaker jew fuse setting. Issa ħammorru n-naħa l-oħra ħammorru fuq il-consumer unit biex nippruvaw insibu liema breaker. Ovvjament dan is-serjet huwa mqabbad miegħu. Mela, hawnhekk ġejna fuq il-consumer unit, ovvjament hawn numru ta' circuits u ħanibdew niskennjaw bid-detector biex naraw liema breaker jagħtina l-iktar signal għoli. Ovvjament fuq dan il-breaker l-iktar li għandi signal għoli jekk narġa' immur lura nara li s-signal naqas. Narġgħu niskenjaw lura u nikkonfermaw li dan huwa l-breaker li għandna dak is-socket outlet fuq. Nisperaw li oġobkom dan il-video u jekk interessawkom taraw iktar videos rigward testing nistidnukom biex tagħmlu like fuq il-Facebook page tagħna u follow fuq il-YouTube.